hemm bżonn li jinħarsu lejn it-trasport b'mod aktar holistiku. Hekk sostna George Vital Zammit, l-akademiku nkarigat mill-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista waqt attività politika li saret f'Birkirkara, fejn il-Partit Nazzjonalista iddiskuta il-problema tat-traffiku flimkien ma' bosta persuni. Vital Zammit spjega li l-Partit Nazzjonalista ilu xhur li beda b'impenn biex jisma' lil kulħadd biex jinstabu soluzzjonijiet għal problemi li qed jaffaċċja l-poplu dwar it-trasport. It-trasport mhuwiex biss l-użu ta' mezz biex inti tasal minn punt għal ieħor. It-trasport titpoġġih f'kuntest soċjali, f'kuntest ekonomiku, f'kuntest ta' pajjiż illi llum għandu eżiġenzi li jrid isib mezzi effiċjenti biex isib is-soluzzjonijiet għalihom. Min-naħa tiegħu Shadow Minister Markent Nisammut tkellem ukoll dwar il-programm elettorali u wieħed li dan se jkun wieħed li jsir b'konsultazzjoni dwar il-miżuri li ħabbar il-Ministru Chris Bonnet u għatenna li l-Ministru qabad il-problema minn sieqa kif mu joffri l-ebda soluzzjonijiet dan fl-waqt li jagħmel referenza għal liċenzji li ħarġu bla permess. Aħna bħala partit ħankomplu nibnu l-viżjoni tagħna fuq il-ħsibijiet tagħhom, fuq l-idejat tagħhom, ħalli naraw li f'dan is-settur pajjiżna mhux biss jagħmel setta miżuri li jħarsu fil-qrib imma jkollu viżjoni long term biex dan il-pajjiż tassew it-trasport ma jibqax problema imma anzi jkun xi ħaġa illi ttejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' kull wieħed waħda minnha. Charles Selvaġġi sindku tal-Imsida tkellem dwar kif il-Gvern baqa' dej gaffa meta l-Kunsill Lokali tal-Imsida ivvota kontra l-flyover li possibilment se jwassal għal bottleneck fejn skate park. George Cremona, resident Rabatawdex, tkellem dwar kif il-Pjazza San George saret okkupata minn ħafna amqara tar-ristoranti, tant li ambulanza u fire engines ma jistgħux jgħaddu. Gloria Aquilina, minority leader tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali tal-Marsa, saħqet li Malta tinsab fi kriżi ta' traffiku, kif it-traffiku sar il-ġurnata kollha, mit-tnejn sal-ħadd. Leon Xiberras, kunsillier tal-Partit Nazzjonalista f'Ħażabbar, sostna kemm huwa importanti li fil-miżuri ta' trasport ikunu ikkonsultati persuni b'diżabilità. Roland Zammit, xufier tal-Y-Place, tkellem dwar it-traskuraġni ta' Transport Malta u dwar kif l-operaturi Maltin tal-Y-Place qed jiffaċċjaw inġustizzi kbar. Mary Jo Police Ċikluna tkellmet ukoll dwar il-paġna tagħha u dwar il-proposta tagħha ta' carpooling u dwar kif il-carpooling m'għandux ikun offrut biss għall-istudenti. Malcolm Chantar, CEO tal-White Taxis Association, tenna kif il-ħaddiema mit third world countries mhumiex informati dwar il-liġijiet ta' trasport f'Malta. Luke Vella, kunsillier tal-Partit Nazzjonalista f'Birkirkara, wassal kritika kostruttiva dwar il-mezz ta' trasport tal-massa u kif ma hemmx serħan il-moħħ li jekk tuża karozza tal-linja se tasal fil-ħin u kif ħafna lokalitajiet m'hemmx shelters adekwati. Fiona Kawki spjegat kif għalija bħala sewwieqa tal-mutur issib problemi għax m'hawnx għarfien dwar is-sewwieqa tal-muturi u minħabba nuqqas ta' infurzar fit-toroq. Steve Zammit Lupi, sindku ta' Ħażebbuċ u ċiklist, sostna li hemm bżonn aktar inċentivi biex ikun hemm iżjed persuni li jużaw ir-rota, kif ukoll dwar il-bżonn ta' bidliet fid-disin tat-toroq. Ingram Bondin, president tar-Ramblers Association, wassal suġġeriment dwar kif jeħtieġ li jkun hemm aktar sensittività ambientali meta jsiru proġetti infrastrutturali. Ivan Farrugia, kunsillier fil-Munxar u dilettant tal-karozzi klassiċi, spjega kif il-miżura li kienet se żżid 5 snin fuq il-karozzi klassiċi kienet waħda li turi kemm ma saret l-ebda konsultazzjoni. Daniel Borch mill-Gozo Business Chamber u Mark Buzuttin mill-Gozo Tourism Association sostnew kemm il-port tal-Imġar huwa wieħed żgħir. Tkellmu wkoll dwar kemm huwa essenzjali li jkun hemm żieda ta' vapuri ġodda fil-flotta tal-Gozo Channel u kif is-servizz tal-Fast Ferry mhux qed ilaħħaq mad-domanda. Filwaqt li fl-aħħar intervent il-Professur Marija Tart qalet li hija evidenti li hemm bżonn ta' viżjoni ċara ta' fejn irridu li jasal il-pajjiż sa 5 jew 10 snin oħra. Sostniet li investiment huwa biss possibbli jekk ikun hemm pjan fit-tul.